Irridu nwettqu bidliet bl-aktar mod ġust biex nibqgħu nipprogressaw flimkien bħala poplu maqut għal kwalità ta' ħajja aħjar. Dan sostnih il-Prim Ministru Robert Abela waqt seduta parlamentari l-4 filgħaxija waqt li kienet jiġi diskuss l-abbozz ta' liġi fuq azzjoni dwar il-klima. Il-Prim Ministru fisser li dan l-abbozz li qed jara twaqqif ta' awtorità tibdil fil-klima bħala sinjal b'saħħtu ta' gvern maqut u sħiħ favur azzjoni b'viżjoni holistika u bid-dialogu soċjali fuq il-bidla fil-klima. It-tranzizzjoni ambjentali mhijiex sfida negattiva, anzi hija l-akbar opportunità ekonomika tal-ġenerazzjoni tagħna jekk narfu nittrattawha sew. Hija rivoluzzjoni industrijali ġdida li se twassal ukoll għal prosperità ġdida. U l-għażla mhijiex jekkux se nibqgħu nipprogressaw. Alla ħares kellna qatt nieħdu xi għażla aħna li ma rridux nibqgħu nipprogressaw. L-għażla hija dwar il-kif irridu nibqgħu nipprogressaw u nipprogressaw, Sur President, flimkien tranzizzjoni ġusta u tranzizzjoni effettiva definittivament teħtieġ parteċipazzjoni wiesa'. Il-Prim Ministru aċċenna l-fatt kif il-bidla fil-klima hija realtà u pajjiżna, anke jekk ċkejken, irid ikun proattiv u l-politika ambjentali tiegħu trid tkun mibnija fuq il-prevenzjoni. Il-Prim Ministru rremarka kif it-twaqqif tal-awtorità tibdil fil-klima tibni fuq bidliet kbar oħra li qed jitwettqu fosthom it-trasformazzjoni favur użu ta' enerġija aktar nadifa, azzjonijiet li naqsu l-impatt tat-turiżmu u l-ġar tal-merkanzija bħal proġett tax-shore to ship, il-proġetti ta' riċiklaġġ u biex mill-iskarts noħorġu b'riżorsa u sors enerġija, id-direzzjoni favur investimenti iktar aħdar bil-ħruġ tal-green bonds u l-implementazzjoni tal-akbar proġetti ta' spazji miftuħa. Il-Prim Ministru fisser kif il-qalba ambjentali hija l-akbar opportunità ekonomika tal-ġenerazzjoni tagħna, però sostna li fuq kollox din il-qalba trid iżżomm fiċ-ċentru tagħha lill-familji. Jekk hemm punt li rrid inkun ultra ċar dwaru mbagħad huwa illi dan il-gvern mhuwiex se jixħet il-pis ta' din il-bidla fuq in-nies. U din hija direzzjoni ċara kristalli se jkollha propju din l-awtorità, mhux li ma neħdux deċiżjonijiet ibsin. Deċiżjonijiet ibsin noħduhom kemm hemm bżonn, iżda id-deċiżjonijiet jien nemmen illi ma jsirux eħfef jekk il-pis inti tixħtu fuq in-nies jew fuq in-negozju. Huwa messaġġ li nibgħat hawn daqskemm huwa messaġġ konsistenti illi nibgħat fil-fora Ewropej. Dr. Abela wissa wkoll kontra l-populiżmu li fisser kif raħ mill-oppożizzjoni b'reazzjoni għal riformi li daħħal il-gvern. Se nagħti biss 3 eżempji. L-ewwel wieħed meta daħħalna riformi biex narmu anqas plastik fil-miżbliet tagħna. L-oppożizzjoni kienet minn tal-ewwel illi fittxet il-gwadan politiku immedjat. It-tieni eżempju li xtaqt insemmi kien dak li meta daħħalna riformi biex nipproduċu anqas kart li jmur fil-landfill sana, jiġifieri fil-miżbliet tagħna, l-oppożizzjoni dakinhar fittxet il-gwadan politiku immedjat. It-tielet ċirkostanza, meta affaċċjajna l-impatt ta' temperaturi estremi fis-sajf li għadda, l-oppożizzjoni dakinhar ukoll fittxet il-gwadan politiku immedjat. Il-Prim Ministru Robert Abela temm jgħid li Malta hi pajjiż li ma tibżax mill-bidla għax din kapaċi ndawruha f'opportunità ta' suċċess. Saħaq li liġi mresqa ma hijiex sempliċiment kitba fuq karta iżda impenn ta' gvern favur bidla soċjali u ekonomika li twassal għal prosperità ġdida. Dan huwa pajjiż li ma jibżax mill-bidla, anzi aħna nkunu dejjem katalisti tal-bidla. Il-bidla kapaċi illi ndawruha f'opportunità ta' suċċess ġdid, hekk dejjem għamilna qatt ma bżajna mill-status quo, hekk se nkomplu nagħmlu sakemm nibqgħu naħdmu flimkien għal ġid komuni. Grazzi.